Bħalma l-armata hija t-tarka tal-poplu, dastant ieħor is-soldati tal-armata se jsibu lill-poplu bħala t-tarka tagħhom. Kliem il-Prim Ministru Robert Abela meta fil-bidu ta' ġimgħa ġdida żar il-bażi tal-Iskwadra Marittima tal-Forzi Armati ta' Malta f'Xatt it-Tiben fejn irringrazzja lill-uffiċjali kollha preżenti tax-xogħol tagħhom. U għafakar li dawn l-individwi qegħdin jissugraw ħajjithom kull darba li joħorġu fuq il-baħar lil minn xtutna bejn sema u ilma. Il-Brigadier Jeffrey Kurmi dawwar lill-Prim Ministru f'diversi żoni differenti tal-bażi marittima fejn telgħu abbord qatt ta' opri tal-baħar li jintużaw mis-soldati għal operazzjonijiet ta' tiftix u salvataġġ. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi, Byron Camilleri. Camilleri wkoll wera l-apprezzament tiegħu għax-xogħol tal-Forzi Armati ta' Malta u tkellem dwar is-sagrifiċċji li jagħmlu biex jipproteġu lill-poplu Malti Wawċi. Tenna li l-Gvern huwa kommess li jipprovdi riżorsi kollha meħtieġa biex is-soldati f'pajjiżna jkunu jistgħu jaqdu dmirijietom bl-aktar mod effettiv. Preżenti mal-Iskwadra Marittima kien hemm ukoll uffiċjali mill-bażi tal-ajru tal-Armata u membri tal-ewwel Reġiment.